li persuna tifret il-ħajja privata tagħha mix-xogħol huwa dritt u mhux privileġġ. Dan il-prinċipju kien ċentrali u l-punt ta' tluq fid-diskussjoni dwar ir-Right to Disconnect il-ġimgħa filgħodu. Matul is-Segretarju Parlamentari Dialogu Soċjali Endi Ellul ħabbar li wara din id-diskussjoni se jressaq talba biex din it-tema soċjali tiġi diskussa mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali biex isservi ta' pont għal konsultazzjoni pubblika. Waqt id-diskussjoni f'San Ġiljan quddiem diversi stakeholders mid-dinja tax-xogħol, Dr. Ellul sar li llum il-linja bejn ix-xogħol u l-ħajja personali saret aktar sfukata, sforzi t-teknoloġija li jagħmilha aktar diffiċli biex wieħed jinqata' minn ħidmietu. Jiena nemmen illi bid-dialogu soċjali li nużaw f'dan il-pajjiż kapaċi naslu b'modell b'saħħtu li jservi l-bżonnijiet ta' pajjiżna illi pajjiżi oħra mbagħad kif għamlu f'setturi oħrajn iħarsu lejna bħala leaders f'dak li għandha x'taqsam is-suq tax-xogħol f'pajjiżna. Għalli l-isfida mhix dik li jiġi rikonoxxut dan id-dritt, iżda bliema modell jiġi applikat biex jinħoloq bilanċ bejn min iħaddem u l-impjegati. Sostna li din sfida Ewropea u f'dan il-kuntest qal li d-diskussjoni trid tibda qabel ma l-Unjoni Ewropea timponi direttiva biex titwassal għal ħtiġijiet ekonomiċi u soċjali tal-pajjiż. Aħna ma nistennewx l-Unjoni Ewropea dwar liġijiet fis-suq tax-xogħol imma naġixxu nkunu proattivi u dak li qed nagħmlu llum. Bid-dialogu mal-imsieħba soċjali, min iħaddem, il-unions u anka ħanestendu wkoll għall-familji. Preżenti s-Segretarju Parlamentari Riformi Rebecca Poticic qalet li dan id-dritt se jgħin biex jindirizza problemi soċjali. U f'Malta naħseb li dan huwa waħda mill-isfidi li għandna li noħolqu aktar bilanċ bejn il-ħajja privata u il-ħajja fid-dinja tax-xogħol fl-isfidi li għandna, però naħseb id-dmir tagħna bħala gvern li nassiguraw illi naħdmu iktar favur kwalità ta' ħajja aħjar. Fisret l-importanza tad-diskussjoni dwar il-bilanċ anke minħabba rata baxxa ta' twelid f'pajjiżna.